Kien selmulkom u ser nagħtu bidu għat-talba ta' sbieħ il-jum. Illum is-Sibt tar-raba' ġimgħa tar-Randan. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiem bana tarat il-ħajr, nagħmlu bajat ta' ferħ. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, għarkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mixħutin mulej quddiemek, insejħulek u nitolbu biex la tiġi bħala mħallef dbiet minna il-korla tiegħek. Biħtijietna inqasna ħafna kontra t-tieba kbira tiegħek. Iżda int mulej għadirna xerret fuqna grazzja u maħfra. Ftakar Sid ħanin li aħna opra tiegħek għalkemm naqgħu, tħalli qatt ġieħ l-isem tiegħek ikun moti lil ħaddieħor. Warrab il-ħażin li ġmajna ejn it-tajjeb tagħna u katru biex inkunu noġbu lilek f'kull ma nagħmlu issa u dejjem. Trinità Quddiesa u mbierka, Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjel sħaħ u tajba niġbru frott kotran ta' ħajja. Amen. Is-salmi huma tas-Sibt tar-raba' ġimgħa. Tajjeb li nagħmlu lill-ismek mulej u nxandru filgħodu t-tieba tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nagħmlu lill-ismek inti l-għoli. Inxandru filgħodu t-tieba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax int mulej ferraħtni b'emilek, għal emili dejk jinnanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx u l-iblaħ ma jifhimhomx. Imqar jekk iħaddru bħal ħaxix il-ħżiena u jwardu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen. Il-koll qatt jinqerdu għal dejjem, imma inti mulej għal dejjem fil-għoli. Għax l-edewwa tiegħek mulej, l-edewwa tiegħek jintilfu,
jitferxu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma li daqs gendus saħħaħtni, żejti fuq sawwabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-edewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-mulej ġust bħal palma iħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fiex juħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej il-blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tajjeb li nannu lill-ismek mulej u li nxandru filgħodu it-tiba tiegħek. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed fikom ruħ ġdida. Jien naħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-ardijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom fardkom u nrox fuqkom ilma safi u tissaffew bit-tinġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed fikom ruħ ġdida u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li jżommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmlu fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu il-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Mulej, is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mis-smawiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn l-għadu u l-min kontrik. Inħares lejn is-smawiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex taħseb fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-seb u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġleh qedlu, in-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar u dak kollu li terraq fil-baħar. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej, is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Inħaslu u tnatfu, neħħu il-ħażen ta' emilkom mi quddiem għajnejja. Iħfu mill-ħażen, talmu għamlu it-tajjeb, fitxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-iltim, aqbżu għall-armla. Imbagħad ejjew u nirranġaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqari jekk dnubitkom ikunu ħomor bħal l-iskarlat, isiru bojot bħal silġ. Imqari jekk ikunu ħomor bħal kremżi, isiru bojot bħal suf.
Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab, ibedni minn kull qerq, mix-xibka tan-nassab. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ġemmu għalikom teżori fis-sema, fejn xejn ma jitmermer, u la bil-kamla u lanqas bis-sadid. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu, u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi, fom il-profeti għaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. Bek juriħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ġemmu għalikom teżori fis-sema, fejn xejn ma jitmermer, la bil-kamla u lanqas bis-sadid. Kristu fdina u salvana bis-saħħa tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu, ħen għalina mulej. Int tlajt brida sħiħa lejn Ġerusalem biex tbati u tmut u hekk tidħol fil-glorja tiegħek. Wassal il-Knisja tiegħek fil-ferħ tal-Għid bla tmiem. Inġejt merfuħ il-fuq fuq is-salib u rrid li soldat jinfitlek ġembek flanza, fejn jaqmu lej il-ġrieħi tagħna. Int waqqaf salibek fuq l-art bħala siġra tal-ħajja, xerred bil-kotra l-frott tiegħek fuq dawk li ħadu twelid ġdid bil-magħmudija. Int kif kont imdendel fis-salib, ħfirt lil-ħalliel li nidem, għader u waħfer lilna midinbin. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Fit-tiba tiegħek mulej enna nkomplu l-emil tan-diema li bdejna biex it-takkis tagħna tal-ġisem issaħħaħna nagħmlu fema safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej.
عارفينا mulej għaliex trifna dawletiħek bil-faraġ tal-qlub inna lina u f'jismek eħlisna il-sarrat li ġarrabna fid-dnub Tħallas bixhom mulej fuq il-moddi jien salħtiħat ħawlidek dajfni u naddafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżiz qegħdin nofru di l-Quddiesa r-4 Giuseppa Muscat. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw flimkien jiem is-santwarju u intom minn djarkom, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasmi. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midnem, imma li jindem u jgħix. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej kun int li tmexxi l-qlub tagħna, għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Mulej għarrafni u jien sirt naf, inti wrejtni l-emejjel tagħkom, u jien bħal ħaruf ġwejjed meħu tal-qatla ma kontx naf li kien qed iqassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha, inqaxtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx iżjed. Int mulej tal-eżerċ timħallef ġust li tifli l-qlub u l-moħħ tħallini nara l-vendetta tiegħek minnhom. Għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Is-salm. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min iħabbatni u weħlisni, li ma jaħtfunix bħal il-jun u qattowni. U ma jkunx hemm min jeħlisni. Għamel ħaq minni mulej skont il-sewwa tiegħi u skont it-tieba li hemm fija. Ħajintemm il-ħażen tal-ħżiena u jitwettaq il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb, int Alla ġust. It-tarka tiegħi Alla li salva lil minu qalbu safja. Alla mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħen dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb safja u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ.
Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu: tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu: dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu: mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilea. Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlehem, ir-raħal fejn kien David? Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom riedu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idu fuqu. L-għases reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom: dan kif ma ġibtuhx magħkom? L-għases qalulhom: qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom: intom il-kol tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih. Imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuwiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu dak li qabel kien mara Ġesu qabeż u qalilhom: jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel? U huma qalulu: m'intix ukoll int mill-Galilea hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilea. Wħud minnhom telqu lejn darhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk f'din il-mixja tar-Randan, il-kelma tal-Alla qed tkompli tgħallimna kif aħna nistgħu nirrelataw mal-Alla. U llum għandna lil Ġesu li qegħdin jixluh qishom qegħdin jikkundannawh minħabba l-ħsibijiet żejda tagħhom. Il-moħħ, il-ħsieb kien qed jidħol bejnhom u bejn Alla. Dawk il-ħsibijiet li suppost bil-qari tal-kelma wasluhom biex jarfu lill-Messija kienu qegħdin ifixkluhom. U hawnhekk tibda tara nies kulħadd bil-personalità jew bil-kultura tiegħu jiġi mammat biex jiltaqa' ma' Ġesu. U l-istess jista' jiġri lilna. Xi drabi l-istess ħsibijiet żejda tagħna, l-istess pretensjonijiet tagħna, l-istess expectations imma xi soltu nagħmel hekk u issa ma nistax, l-istess ideat fissi ta' moħħna jistgħu itelfuna milli ntaqgħu mal-Alla. Anki l-istess talb jista' jtellifni milli ntaqa' mal-Alla, tgħiduli x'inti tgħid. Ir-relazzjoni mal-Alla kif jgħallmuna l-qaddisin, ir-relazzjoni bejn żewġ tiħbieb. Issa jekk jien nifissa u ngħid irrid nagħmel dawn l-affarijiet kuljum, irrid nagħmel dat talb kollu kuljum, irrid naqra dawn is-santi kollha kuljum, jista' jkun dik ma tibqax talba imma ssir xi ħaġa tiegħi. Allura jew illum nitolbu l-mulejja tina di l-flessibilità biex dawn il-momenti ġodda li qegħdin ngħixu fejn il-mobilità soċjali tagħna illimitati ħafna, insibu opportunitajiet ġodda li fihom niltaqgħu u nitkellmu mal-mulej. Li fihom insibu dak il-ħin li nagħmlu dijalogu miegħu bħala ħbieb. U issa nkomplu anke dijalogu tagħna bħala komunità f'talbiet il-missierna tas-sema. Jekk nofrulek missier ħanin mill-ġdid is-sitwazzjoni partikolari li qegħdin ngħixu fiha, kompli jieqaf ma' dawk kollha responsabbli milli jieħdu deċiżjonijiet mit-tobba, l-infermieri u mill-morda kollha. Jieqaf ukoll mulej ma' dawk kollha li jinsabu fid-djarhom, mod speċjali ma' dawk li qegħdin jiġġieldu ma' xi ħsieb, ma' xi ossessjoni,
ma' xi marda mentali. Ħossib ukoll dawk kollha li qegħdin forsi jiġu abbużati, ħossib il dawk li qed jabbużawhom u jqaf magħhom biex jibdlu din l-attitudni tagħhom. Jaqfu lejn mal dawk kollha li tħossuhom weħidhom. Kun int it-tama ta' kulħadd. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejjem idejk sagrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bisliem l-offerti tagħna mulej u ġiel l-rieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek. Ukoll jekk ma jittriġ joqgħod għalik u jekk ukoll ma triġ toqgħod għalik. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xira. U Alla Missier li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna, irroddulek ħajr u nfaħruk għal-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwin bejnietom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bniedem biex jerġgħu jinħabbu bejnietom. L-Ispirtu Quddies tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu edewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejnietom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-poplu kollu ifittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaffqu l-ġlied, jibdlu il-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna irroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandru il-kobor tiegħek u jgħidu: Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna mberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, li ġie fostna f'ismek, u l-kelma li bija l-bnedmin salvaw, lejt li inti tat il-midembin, it-triq li minna jaslidna islim tiegħek. U Alla Missier tagħna il-koll, meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għal-mewt biex aħna ninħabbu miegħek u nħobbu il-xulxin.
Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak kollu li jordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħa f'idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ aw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qaw minn tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtla, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Quddies nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li ser nagħmlu, għatina l-Ispirtu Quddies tiegħek, ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. Ħajżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, l-Isqof Marju u mal-isqifijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbart għaw madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni mqassa Marija u Malla u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor lill-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull irsien, biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem. F'dinja ġdida, fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa il-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jeslimu l-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Issa, flimkien magħkom minn djarkom, nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej il-grazzja tiegħek li s-sagramenti tiegħek inatfuna u li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox. Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Jew induru lejn Omna Marija u nofrula dan iż-żmien partikolari li qegħdin ngħixu biex hi tibqa' tieħu ħsiebna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm.